Is-sit servizz.gov ġie nnominat għal premju tal-aħjar soluzzjoni diġitali għal pajjiżna fil-World Summit Awards. Il-World Summit Awards hija inizjattiva globali li tagħżel l-innovazzjonijiet diġitali li iktar iħallu impatt pożittiv fis-soċjetà. Stqarrija mill-Uffiċċju tas-Segretarju Permanenti Prinċipali spjegat kif din in-nominazzjoni hija kwalifikata biex tiġi evalwata mal-fuq minn 400 proġett ieħor minn ġurija speċifika. Servizz.gov hija l-aġenzija li qed iġġib is-servizzi kollha tal-Gvern f'post wieħed. Dan hekk kif għal dawn l-aħħar snin qed tagħmel is-servizzi pubbliċi iżjed aċċessibbli għall-pubbliku. Dan permezz tas-sit online, l-uffiċċji f'Raħal Ġdid, f'Berkirkara, fil-Qawra, f'Ħalqormi u fir-Rabat Għawdex u l-free phone speċifiku tal-Aġenzija. Bosta servizzi tal-Gvern illum huma wkoll aċċessibbli permezz tal-mobile fejn saħansitra bosta għandhom l-app speċifika għalihom. Fost il-kriterji li fuqhom se tkun evalwata l-Aġenzija hemm il-kontenut, il-funzjonalità, id-disinn, it-teknoloġija u l-innovazzjoni. L-istqarrija temmet tgħid li l-fatt li l-Aġenzija ġiet innominata huwa premju minnu nnifsu. Dan hekk kif ta' kull sena n-nominati jintgħażlu minn esperti minn madwar 180 stat membru tan-Nazzjonijiet Magħquda.